Id-dikjarazzjoni tal-Ministru Owen Bonnici li l-Prosekutur Ġenerali se jinħatar mill-Gvern tmur kontra l-ispirtu ta' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja li kienet ikkonkludiet kif jaħtieġ li l-ħatriet fl-istituzzjonijiet ikunu tassew indipendenti. Hekk stqarr il-Partit Nazzjonalista wara li aktar kmieni l-Ministru Bonnici f'kummenti lit-Times ħabbar li l-Prosekutur se jkun magħżul direttament mill-Gvern. That is what will happen. So he'll be appointed by the government though? Yes, I mean, Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li l-Gvern Soċjalista qed jaċċetta r-rakkomandazzjonijiet li sarulu mill-Kummissjoni Venezja kontra qalbu u mhux għaliex verament irid jibdel ir-rotta u jħalli l-istituzzjonijiet liberi li jiffunzjonaw. Il-Kummissjoni Venezja qalet li l-Prim Ministru f'Malta qed jaħtaf poter kbir f'idejh u li l-ebda istituzzjoni mi tagħmel xogħla sewwa b'mod indipendenti. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jaqbel ma' rakkomandazzjonijiet kollha tal-Kummissjoni Venezja, irid li dawn jiddaħħlu fil-Kostituzzjoni u bħala emendi fil-liġi kemm jista' jkun malajr u li l-ħatriet tal-President u l-Kummissjonijiet imsemmija fil-Kostituzzjoni jibdew jinħatru biż-2/3 tal-Kamra.